Hello, hello. Nibqgħu bil-wieqfa għall-innu nazzjonali. Eccellenza tiegħek, President ta' Malta u Sinjura, Eccellenza Reverendissima Monsignor Isqof, Onorevoli Ministru Għawdex, Onorevoli Refalo, Sinjuri distinti. Nilqgħukom għal din l-okkażjoni straordinarja ta' dalodu. Ngħidu straordinarja għaliex qegħdin niċċelebrawha għal bosta anniversarji sinifikattivi ħafna għal dan is-santwarju. Fil-fatt kien propju bħallum 85 sena ilu illi il-kardinal legat tal-Papa fl-20 ta' Ġunju 1935 qiegħed il-kuruna fuq iġbija għażiża tal-Madonna ta' Pinu. Mhux hekk biss. Bħal 30 ta' Mejju li għadda 100 sena ilu tqiegħdet l-ewwel ġebla ta' dan is-santwarju majestus. Dan it-tempju iddedikat lill-Assunta illi tela propju fuq il-post tal-Kappella Ċkejkna għandna warajna illi fija il-Verġni Marija Omna sejħet lill-Karni Grima għal darba darbtejn tlieta, ejja, propju fit-22 ta' Ġunju tal-1883. Kif qed taraw huma bosta ġrajiet illi isawru l-istorja sabiħa ta' dan is-santwarju imma tal-poplu Awċi u Malti kollu illi minn dak iż-żmien sal-lum ma waqafx jersaq f'riġlejn Omna Marija sabiex jagħtiha l-qima u jitloba ix-xerret fuqu il-grazzji. Imma llum qegħdin hawn għal okkażjoni oħra. Dan il-kwadru sabiħ li tistgħu taraw warajna iġbija tal-Madonna ta' Pinu is-sena l-oħra għalqet 400 sena minn meta ġiet impitra fl-1619 minn Bartolomeo Amadeo Perugino. Kienet deċiżjoni għaqlija tar-rettur tas-santwarju flimkien ma' Monsignor Isqof u id-djoċesi illi dan il-kwadru jittieħed għax xogħol ta' restawri li kien tant meħtieġ u mixtieq. U llum qegħdin ingawdu r-riżultat. Illum kif qal xi ħadd nistgħu nerġgħu nħarsu lejn dan il-kwadru u narawh
fil-ġimil tiegħu kif ratu karni grima dakinhar illi l-Madonna kelmita minnu. Dan grazzi għal ħidma professjonali tad-ditta Atelier del Restauro u llejla se nkunu qegħdin nisimgħu lir-restawratriċi konservatriċi Valentina Lupo flimkien ma' oħrajn ikellmuna dwar x'ġara f'dan il-proċess u dwar kif u x'nistgħu ngawdu issa fil-kuluri oriġinali imma iktar minn hekk f'din iġbija li hija tant għażiża u prezzjuża għalina. Għalhekk nilqgħukom b'ferħ illum f'dan l-imkien qaddis biex nikkommemoraw kif jixraq din il-ġrajja unika. Kif qed is-sena l-oħra dan il-kwadru għala 400 sena, mhux ċajta tant u tant nies illi matul dawn l-4 sekli ġew hawnhekk f'riġlejn il-Madonna, iħarsu lejn din iġbija u jistħajluha tkellimhom fil-qalb tagħhom. F'dik l-okkażjoni is-santwarju kien ikkommissjona innu biex jitkanta għas-sena Marjana illi sejjaħ l-isqof Mario Grek propju biex mhux biss infakru storikament l-importanza ta' dan il-kwadru, imma fuq kollox nitnebħu minn din iġbija u nersqu iktar lejn Omna Marija. Fil-fatt il-motto li kien intażel kien tibżgħux tieħdu għandkom il-Marija u din is-sejħa llum qed terġa' tasal għandna minn dan il-kwadru. U għalhekk se nisimgħu jitkanta il-klim sabiħ ta' dan l-innu mill-kor Stella Maris taħt id-direzzjoni ta' Maestro Carmel P. Grek illi qiegħed jenna sabiex nidħlu iktar fl-ispirtu ta' din l-okkażjoni ta' dalgħodu. fost il-wirt prezzjuż ta' tagħlim li se jħallilna mill-kważi 15-il sena ta' episkopat tiegħu Monsignor Mario Grek, żgur li hemm l-imħabba lejn Omna Marija. Ħallilna ħafna omiliji u diskorsi sbieħ dwar dan li dan l-aħħar inġabru wkoll fi ktieb, imma mhux hekk biss ta' sinjal ċar tal-imħabba tiegħu u ta' dan il-poplu lejn Omna Marija meta nhar l-erba' li għaddew it-tħabbira uffiċjali tal-isqof il-ġdid
ta' Għawdex saret propju hawn quddiem dan il-kwadru, frisk wara ir-restawr. Se nħalli issa l-kelma fidejk, Eċċellenza, sabiex tintroduċina għal din il-ġraja sabiħa ta' dalgħodu. Eċċellenza, grazzi tal-preżenza tiegħek fostna, grazzi lilkom il-koll. Li għalija intom rappreżentanza ta' ġensna. Mhux qed ngħid tal-poplu Talla, ta' ġensna. Illi għandna dak li sejjaħtlu it-trofew tagħna. Din ġbija tal-Madonna ta' Pinu. Ma xiex ħanxebbaħ din il-ġurnata li għalija hija waħda mill-isbaħ ġranet fl-episkopat tiegħi. Fl-iskrittura hemm passaġġ, hemm ġrajja fejn il-poplu Talla kien tilef il-ktieb tal-liġej. Intilef. Imbagħad instab u xbejn għamlu festa u l-profeta u l-gvernatur ordnaw reception kbira biż-żbejb u l-imbejt. Jien hekk inħossni llum. Kellna dan it-teżor moħbej u llum bil-blajnuna tal-esperti inkixef u qegħdin nerġgħu niskopruh fil-ġmiel tiegħu. U bir-raġun nagħmlu festa. Jiena nħossni llum ħbib tiegħi ma rridx inkun sentimentali, imma jisni qiegħed inneħħi il-velu minn fuq ritratt ta' ommi jew ta' omna. Dan ma ngħidux jien, dan tgħidu intom, jiena magħkom u l-eluf ta' pellegrini illi jiġu biex isibu l-ken fil-qalb ta' Marija. Francesco Pio fil-bidu qal hemm diversi rikorrenzi illum. Però jien irid insemmi rikorrenza liturġika għax illum bħalma l-bieraħ għamilna l-festa tal-qalb ta' Ġesu, illum hija l-festa tal-qalb ta' Marija. U aħna bl-iskoperta ta' din iġbija qegħdin nagħmlu possibbli illi il-ġmiel ta' Marija jisra iktar il-qlub tagħna. Però bħalma ma' dan il-kwadru hemm marbut messaġġ li l-Madonna għadditilna permezz ta' Carmine Grima, jien inħossi li doloddu l-Madonna tgħidilna messaġġ ieħor, naturalment fil-fantasija tiegħi. Qed tgħidilna ara kemm jien sabiħa, imma dan il-ġmiel tiegħi kien motti b'ħafna layers. Issa forsi jkollna min jispjegalna. Kien moħbi, imma l-ġmiel kien hemm. Allura ejja nħarsu lejn xulxejn b'dan il-mod. Ħbib tiegħi, kull wieħed u waħda minna żbieħ quddiem Alla. Forsi hemm diversi layers, forsi hemm diversi dbajja. Hemm it-qattieħ kif kien hemm f'dan il-kwadru. Imma il-ġmiel ma ħolquhx ir-restawraturi, il-ġmiel kien hemm. U jien ngħid il-Madonna llum lili u lilek qed tgħidilna hemm ħafna layers fil-ħajja tagħkom, tiġġudikawx fuq il-layers, f'ġeħ kemm hemm. Tgħaddux ġudizzji lil xulxejn fuq xulxejn u kundanni fuq xulxejn, fuq id-dbajja, fuq it-qattieħ, fuq
iż-żaba l-vernejġ li hemm. Għax taħt dawk il-lejers kif skoprejtu l-ġmiel tiegħi fi kull wieħed u waħda minnkom hemm dan il-ġmiel. U din hija xi ħaġa li għandha tagħmellek il-qalb, eċċellenza. Dan mhux biss huwa ġmiel tal-individwi imma huwa l-ġmiel tan-nazzjon tagħna. Jiena nawgura illi dan il-past li għamilna ikompli inissel fil-qlub imħabba lejn il-Madonna ta' Pino. Jiena grat ħafna lejn dawk illi fl-moddej nislu fija l-imħabba lejn il-Madonna ta' Pino. U permettulej dolodu ma nistax ma nsellimx lil wieħed mir-retturi li ħadem ħafna għal dan is-santwarju. Monsignor Beneditt Camilleri li llum huwa imbiet minn pajjiżna qiegħed l-Awstralja għaliex missju mill-imħabba lejn il-Madonna ta' Pino. Jien kienu li introduċieni mhux dan is-santwarju lill-Madonna. U għalhekk inħoss li għandi anke fit-tmiem il-Ministeru Episkopali tiegħi insemmih bi gratitudni. Jalla dak li jagħmel Dun Beneditt miegħi aħna nagħmluh meta warajna. Grazzi Eccellenza tal-kentejn tiegħek li passoltu inebħuna sabiex nidħlu iktar fil-fond ta' dak li nkunu qegħdin nikkontemplaw qudiemna. Żgur li matul dan iż-żmien li konna aktar magħluq infidjarna tul l-imxija tal-COVID-19 jekk ftaħna x-xandir nazzjonali min jaf kemm il-darba rajna l-qudiesa ta' Monsignor Arċisqof, ta' l-Isqof Galja Kurmi u ta' oħrajn animata minn wieħed mill-aktar mużiċisti bravi li għandna f'pajjiżna li huwa Awċi, Jacob Portelli fuq l-arpa tiegħu. U l-lejla dal-għodu, skużawni, sejrin nisimgħuh jatina xi biċċiet sbieħ, se nisimgħu issa Toccata in D minor ta' Johann Sebastian Bach.
Matul dan iż-żmien laqatni ħafna messaġġ li kiteb fuq ir-rivista tal-Madonna ta' Pinu ir-rettur tas-Santwarju, Dun Ġerard Buħaġar, fejn qabbel il-fatt li matul dan iż-żmien li aħna konna magħluqin xi ftit iktar fid-djarna minħabba l-imxija, il-kwadru kien arrestawr laqas kien fis-santwarju tiegħu bejn frar u Ġunju kien qiegħed innaxxar fil-studju tal-ditta Atelier del Restawro biex isir ix-xogħol ta' restawr fuq. U qablu b'mod simboliku mal-ħtieġa li anke aħna bħala komunità ngħaddu minn restawr. Ir-restawr jikxef ħafna affarijiet. Fil-każ tal-kwadru kixef dettalji li konna insejnihom jew aħna tal-ġenerazzjonijiet tagħna qatt ma konna rajna u gawdejna. Il-kwadru tul il-proċess tar-restawr kixef ukoll tarif interessanti mill-lenti storika, kuntestwali ta' meta nħadem u tal-proċess li għadda minnu matul iż-żmien. U fil-fatt id-ditta Atelier del Restawro ma ħadmitx weħida, kien proċess li huma sejħulu interdixxiplinari. Miegħu magħhom kellhom esperti oħrajn illi ħarsu fil-qrib lejn il-kwadru u ħarġu minnu dettalji għal riflessjoni tagħna. Fosthom l-istoriku tal-arti li żgur m'għandux bżonn ta' introduzzjoni, Dr. De Bono, illi propju issa se jagħtina espożizzjoni xkejkna storika artistika ta' din iġbija. Eccellenza, Eccellenzi, Onorevoli, Ministri, Mistednin distinti. Kull proġett ta' restawr huwa okkażjoni ta' studju u kultant ukoll ta' għarfien ġdid. Da mhux qed ngħidu jien, jgħidu ċerta rebendi ħafna qabli. U hawnhekk nixtieq nirringrazzja lid-ditta Atelier del Restawro tal-opportunità li naħdem magħhom fuq dan il-proġett. Jien ħa nipprova nagħti sintesi ta' dak kollu illi huwa għarfien ġdid fuq dan il-kwadru, ir-riċerka għaddejja, għad hemm affarijiet li għandna indikazzjonijiet tagħhom u nittamaw li din ir-riċerka tkun aktar komprensiva fix-xhur li ġejjin. U s-sintesi li xtaqt nagħmel nistgħu biex ngħidu hekk niġbruha fi 3 mistoqsijiet. U ħanipprova nsaqsi dawn 3 mistoqsijiet li għalihom għandna tweġiba illum. Ġeneralment okkażjoni ta' ferħ meta kwadru jkollu isem u data. U f'dal-każ għandna isem Matteo Perugino, il-pittur illi pitter dan il-kwadru, u għandna dat ukoll. Fuq il-pittur nafu ftit li xejn. Nafu li Bertu ieħor 3 snin qabel din id-data iżżewweġ. Għandna referenza storika ta' żwieġ tiegħu. Nafu li kien pittur, imnissel bħala pittur, jiġifieri da ma kienx l-unika xogħol li jagħmel, però aktar minn hekk ftit nafu. Id-dat hawnhekk qed nitkellmu fuq 10 snin Bertu ieħor wara li ġie Caravaggio Malta, fuq l-aħħar snin tal-Maġisteru ta' Gran Mastru Injakurt, u qed nitkellmu wkoll sena wara li nbena it-torri ta' Kemmuna. Mela hekk għandna kuntest storiku. Ħaddew bl-ewwel domanda biex ngħidu hekk. X'qegħdin naraw? U hawnhekk ħanitkellem ftit fuq dik li jgħidula l-ikonografija, ġifieri il-mod kif is-suġġett hu rappreżentat. Qed nitkellmu fuq ikonografija, fuq mod ta' suġġett, fuq mod kif jiġi rappreżentat suġġett li huwa pjuttost biex nuża kelma bl-Ingliż outdated, barra minn żmienu. Din l-ikonografija kienet popolari ħafna iktar 150 sena qabel milli fi żmien meta tpitter il-kol. Ħantikom eżempju tal din it-tipoloġija billi nirreferi
dan id-disin li huwa disin tal-pittur Perugino, pittur ħafna iktar magħruf u f'moħħna li hawnhekk fil-każ tal-kwadru ta' Pino qed titkellmu fuq pittur li huwa kemm xejn provvinċjali biex ngħidu hekk, illi dan id-disin huwa l-unika xhieda li għandna tal-kwadru li kien hemm fil-Kappella Sistina li spitter bejtu ieħor fl-1481 illi aktar tard wara il-proġett tal-ġudizzju universali li Pitter Michelangelo wassal biex dan il-kwadru tneħħa. Kif qegħdin taraw għandek iż-żewġ dimensjonijiet, id-dimensjonijiet ta' smewiet il-Madonna li qiegħda ġo mandorla, il-mandorla hija simbolu tal-ġenna, tal-eternità, u għandek id-dimensjoni umana fejn għandek l-apostli u xi personaġġi oħrajn. Dan huwa rifless fil-kwadru tal-Madonna ta' Pino. Aspett ieħor irridu nżommu f'moħħna wkoll għandu x'jaqsam mal-iskala. Kif qed taraw il-Madonna hija proporzjonalment ikbar mill-apposti li hemm taħt. U din mhix kombinazzjoni. Jekk inqabluh ma' kwadru ta' Giotto, tistgħu taraw illi l-Madonna hija ħafna aktar kbira mill-personaġġi li hemm taħt. Ovvjament da jorbot ma' l-importanza. Il-kwadru qed jagħti ħafna iktar importanza lill-Madonna u għal dak kollu illi tixed il-kult, illi jixed il-kult tagħha, u mbagħad għandek il-ġrajja li tkompli telabora is-suġġett. Ġifieri dawn huma żewġ elementi li rridu nżommuhom f'moħħ. L-artist iħares lejn ikonografija stabilita, tradizzjonali li tmur lura numru ta' snin. It-tieni domanda. Xi skoprejna f'dan il-kwadru? Nixtieqkom minn hawn ftit diffiċli imma bir-ritratti nittama li nexxikom. Tħallsu lejn id-dettall ta' daw it-tliet personaġġi li hemm fil-kantuniera tal-kwadru. Meta bdejna naħdmu fuq dal-proġett, laqna mill-premessa li dawn huma tliet apostli oħra minn sitta li hemm isfel. Però hekk tħarsu mill-qrib taraw illi l-personaġġ li qiegħed fuq il-kartella fejn hemm id-data u l-isem l-għandu raġġiera. Waqqas li jibes lil bisludi illi libsin l-apostli u jekk tinnutaw ukoll għandu ideħ għal-barra. L-indikazzjonijiet huma li dan huwa ritratt ta' Pino Gauci. Però mhux hekk biss. Meta ħarisna il-ripleħ, indunajna li hemm parajnejn oħra li jindika li hemm xi ħaġa oħra taħt. U fil-fatt, bit-teknoloġija X-ray, skoprejna ritratt ieħor. Jaktarx huwa ritratt oriġinali ta' Pino Gauci. Kien hemm mument fejn ir-ritratt oriġinali ta' Pino Gauci tbitter ieħor fuqu. Li xorta indikat li huwa ritratt ta' dan il-personaġġ. Imma allura tgħiduli għaliex? Aktarx li ritratt oriġinali ta' Pino Gauci kien ikbar mill-apostli li hemm isfel. U allura l-kwadru beda stramp. Żommu f'moħħna li l-kwadru għandek tliet dimensjonijiet. Id-dimensjoni ċelesti, il-Madonna, id-dimensjoni terrena, l-apostli, u mbagħad ir-ritratt ta' Pino Gauci li huwa fil-mument. Aktarx li da ma bedix jinftiem u ġie korreġut. U bit-teknoloġija X-ray irnexxielna nifhmu ħafna aktar x'hemm taħt. Allura tgħiduli kif kien il-kwadru oriġinali. U hawnhekk għenitna ħafna wkoll it-teknoloġija X-ray. Id-ditta Atelier del Restauro ħad X-ray tal-kwadru kollu, l-uman kumment tal-kwadru kollu, u jekk impoġġu l-X-ray fuq il-kwadru, ma tantx jidher hawnhekk imma madwar il-Madonna hemm awreola kbira, hemm ir-raġġi. Biex intikom eżempju ta' kif seta' kien jidher dan il-kwadru, nirreferi għal Madonna ta' Guadalupe li huwa kult Marjan
id-dera tal-Madonna lil Juan Diego fl-531 u bejwetu ieħor il-Madonna kienet simili għalli għandna fil-kwadru fil-ġbija tal-Madonna ta' Guadalupe. Dan jindika aktarx li l-anġli oriġinarjament ma kinux fil-kwadru. Fil-fatt, nixtieqkom tħarsu lejn id-dettall tal-id tal-Madonna. U jekk tqablu dat-dettall mal-idejn tal-anġli qegħdin biex ngħidu hekk iwiżnuha, taraw li hemm kwalità differenti ta' xogħol. Biss hemm xi ħaġa interessanti. Jekk tħarsu lejn din l-id, kważi hija replika kopja tal-id tal-Madonna. Pittur qiegħed jista' jkun jimita l-istil ta' Amadeo Perugino. Min seta' kien dan il-pittur illi pittel l-intervent? Jistjagħti il-każ li kien dan il-pittur Giovanni Maria Bela, illi nafu b'numru ta' kwadri tal-Madonna ta' Rosario illi pitter għaliex il-kult tal-Madonna ta' Rosario marbut ma' Lepanto u allura wara il-battelja ta' Lepanto kien hemm għandha kbira għal daw il-kwadri, però żgur pitter kwadri oħrajn. Nindika żewġ dettalji. Dan il-kwadru qiegħed il-Knisja Parrokjali ta' Naxxar u qed nindika żewġ dettalji tiegħu. U fil-fatt hawnhekk il-personaġġ li hawn isfel mat-tieni ritratt ta' Pino Gauci u il-tipoloġija tal-wiċċ li jidhru fil-qaddisin in-naħa l-oħra mat-tipoloġija tal-wiċċ tal-anġli li għandna fil-kwadru tal-Madonna ta' Pino. L-aħħar domanda li nixtieq li nagħti risposta liha naħseb kontu qegħdin tistennewha. Kif kien jidher il-kwadru fid-dera? Nistgħu ngħidu l-kwadru li għandna llum u kif jidher illum l-kwadru tad-dera għaliex dal-ex voto li sar b'ħetu ieħor qrib ħafna tad-dera juri hemm dettall żgħir fuq juri l-Madonna ta' Pino eżatt kif inhi fil-kwadru llum. Dawn huma biss ftit dettalji, ftit parti żgħira mir-riċerka li ħdimna fuqha. Wieħed jittama li jkun hemm opportunità biex din ir-riċerka tkun ippubblikata u tkun aċċessibbli għall-istudjużi u riċerkaturi biex ikomplu jaħdmu u jibnu fuq ix-xogħol kollu li għamilna f'daw il-ġimgħa. Grazzi ħafna, Dr. De Bono, ta' dik l-sajt li se nkomplu nisimgħu ħafna iktar dwar dan fil-xhur li ġejjin nittamaw ukoll pubblikazzjoni li tixħet iktar dawl fuq il-karatteristikanti kemm mill-lenti artistika kemm minn dik storika ta' dan il-kwadru. Se nieqfu għal silti oħra mużikali, interventi ieħor mużikali, għandna żewġ siltiet, żewġ biċċiet li se nisimgħu l-ewwel fuq Jacob Portelli Metamorphosis ta' Philip Glass, għatwara waħda mid-diversi interpretazzjonijiet sbieħ tal-Ave Maria, dik ta' Caccini, interpretata għalina mis-sopran Dorian Portelli.
Ave Marija, ma nafx għax ħsibtu li l-isem ta' Marija jarrafna bih mhux bniedem kwalunkwe, imma Alla. Tislima tal-Anġlu, slima lik mimlija bil-grazzja. Il-Papa Franġisku illi 20 jum ilu kellu jkun hawn fostna kieku quddiem din ġbija għażiża, għandu devozzjoni kbira lejn il-Madonna. Fil-fatt fil-dokument programmatiku tal-pontifikat tiegħu l-Evanġeli Gaudium jitkellem dwar kif il-fidi tal-poplu narfu għal-aktar mhux mill-kotba tat-teoloġija, imma mill-pjetà popolari, ġifieri minn dik ix-xewqa profonda fil-qalb tan-nies illi jħobbu lill-Alla, li jħobbu lill-Madonna, li jiġu f'pellegrinaġġi quddiem ix-xbija tagħha, kif kien se jagħmel propju hu f'pajjiżna. Nittamaw illi taħt il-presidenza tiegħek naraw hawnhekk fostna u mill-ġdid jiġi jippreżenta dik il-warda tad-debb lill-Omna Marija illi kien sejjer jagħmel. Il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu issa huwa restawrat u se nisimgħu issa minn fom ir-restawratriċi Valentina Lupo preżentazzjoni tal-proċess li sar naturalment minna u mit-tim formidabbli tagħha tal-Atelier del Restauro. Lodwa tajba, eccellenzi, onorevoli Ministru Għal-Għawdex, membri parlamentari u sinjuri distinti. Qabel ma nitkellem dwar il-proġett ta' konservazzjoni u restawr f'ġbija ta' Madonna ta' Pino, nixtieq nagħti informazzjoni żgħira dwar minn aħna għal min ma nafniex. Il-kumpanija tagħna jisimha Atelier del Restauro ġiet imwaqfa fl-2012 minni mill-kollega tiegħi Marija Grazia Zinzani u mill-kollega tagħna Simon Dimek. Tul dawn id-9 snin kellna xorti illi naħdmu fuq bosta proġetti importanti kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Reċentament irrestawrajna l-koppla tal-Bażilika ta' San George, l-abside ta' Giuseppe Calì fil-Bażilika tax-Xara, kif ukoll il-kwadri laterali ta' Francesco Zara ġewwa wkoll Bażilika ta' San George u l-kwadru titolari ta' Sant'Elena wkoll ta' Francesco Zara ġewwa l-parroċċa ta' Birkirkara. Kellna wkoll ix-xorti li naħdmu fuq li nikkonservaw, nirrestawraw numru ta' ġbijat importanti li huma wkoll jagħmlu parti mill-identità ta' pajjiżna, bħal pereżempju l-vara importanti ta' Kristu Redentur ġewwa il-parroċċja ta' Senglea, il-Madonna tal-Mellieħa, l-istatwa ta' Marja Bambina ġewwa il-Bażilika tal-Isla u dik tax-Xara, kif ukoll il-vara tal-Immakolata Konċezzjoni ta' Bornla. Palissa wkoll flimkien mal-kwadru ta' Tapinu konna wkoll għaddejjin u għadna fuq ġbija importanti tal-Madonna ta' Damasco, Our Lady of Damascus, li tinsab fil-Knisja Grika Kattolika ġewwa l-Belt Valletta. Bdejna l-proġett fuq il-kwadru tal-Madonna ta' Tapinu fi frar li għadda, però dan ma kienx il-bidu ta' dan il-proġett minħabba l-fatt illi dan il-kwadru aħna għandna nsegwuh mill-2017. Ir-rettur, Father Gerald, 3 snin ilu kien sejħilna biex naraw il-kwadru u nistudjaw l-istat ta' konservazzjoni tiegħu. Kienu saru żewġ site visits, l-ewwel waħda f'Novembru tal-2017 u t-tieni waħda f'Ottubru tal-2018, fejn fl-2018 il-kwadru tniżżel u sar studju u rapport minni u mill-kollega tiegħi Marja Grazia fejn identifikajna l-istat ta' konservazzjoni tiegħu kemm il-mod ġifieri qudiemu l-estetika dak li aħna naraw, kif ukoll l-istruttura tiegħu it-tila kif ukoll minn wara tal-kwadru. Fi frar ta' din is-sena kif qedtilkom il-kwadru tniżżel fejn ittieħed Malta ġewwa laboratorju tagħna fin-Naxxar biex jibda proċess ta' konservazzjoni. Għala kellu bżonn intervent ta' restawr.
ħafna drabi il-problema li ħna nsibu li n-nies meta jaraw pittura mill-bot, bħal pereżempju kif kienet il-Madonna l tara mill-bot ġol ħġieġ, ma tkunx tista' tara l-istat tagħha u għala għandha bżonn teħtieġ ir-restawr. Il-Madonna, il-kwadru ma kellux biss ħsara estetika, ma kellu wkoll ħsara strutturali li ġejja l-ewwel nett minħabba l-fatt li dan huwa kwadru li għandu l-fuq minn 400 sena. U t-tieni nett minħabba l-fatt fatturi ta' jew ħsarat aċċidentali jew minħabba l-fatt illi kwadri bħal dawn jew statwi li għandhom devozzjoni kbira, iktar ma jkunu importanti ħafna drabi iktar jinsibu ħsarat fuqhom. U anke minħabba l-fatt illi għandu kellu fuqu moħħlin oġġetti tal-ġojellerija illi huma wkoll parti mid-devozzjoni. U l-ewwel ma għamilna kif se taraf dar ritratt iddokumentajna 8 biċċiet ta' oġġetti tad-deb fejn dawn l-oġġetti kienu moħħlin direttament fuq il-kwadru permezz ta' toqob u jisom bħal viti illi kienu ġew invitati mit-tila fuq wara tal-kwadru fuq saratizz oħxon tal-injam. Dan is-saratizz kien qed jikkawża pressure kbir lil kwadru għax kien hemm pereżempju l-istilla li hemm qabda mal-bolt, il-bolt jidħol fit-tila, it-tila ttaqbet biex tkun tista' l-bolt jidħol f'dan is-saratizz tal-injam. Da kollu kien qed jikkawża compression fuq il-kwadru. Bdejna billi nneħħuhom, kien proċess twil mhux ħażin għax kienu invitati b'mod sigur ħafna. Fejn rajna li sfortunatament dawn l-oġġetti kawżaw ħsara fejn kien hemm kulur li waqa' u kien hemm il-kulur tad-dawra ta' dawn l-oġġetti li kien qiegħed jiddistakka. Meta neħħejna l-kuruna, rajna il-kuruna li hija l-kuruna oriġinali mpittra taħt fejn kien hemm bosta toqob u ganċijiet. Rajna wkoll ammont kbir ta' trab illi akkumula taħta kif ukoll xi jaqbut. Neħejna anke l-ġirakol tad-deb illi wkoll dan kien ikkawża ħafna ħsara, ħafna grif fuq il-parti tal-on u x-xar tal-Madonna kif ukoll fil-parti tas-swaba kien hemm fejn waqa' anke l-kulur. Ħsara wkoll prinċipali kienet qed jikkawża ċurkett illi minħabba l-fatt illi meta twaħħal mal-kwadru rajna li wkoll tpoġġew diversi toqob li jista' jkun li forsi ma kienx qabel u saru toqob diversi. Dan ovvjament meta tpoġġew mhux biex jagħmlu ħsara, xi ħadd ovvjament ma jrid jagħmel ħsara, imma anke minħabba l-fatt li dak iż-żmien ma kienx hemm metodi oħrajn ta' kif għandhom jitpoġġew dawn l-oġġetti. Wara li neħħejna dawn l-oġġetti, imxejna għall-istudju xjentifiku ta' kwadru. Kif qal Sandro qabli proġett ta' konservazzjoni u restawr illum il-ġurnata b'mod professjonali ma jsirx mingħajr riċerka storika kif ukoll riċerka xjentifika. Biex aħna ir-restawraturi niġbru kemm jista' jkun informazzjoni biex inkunu nafu iktar fuq il-kwadru bħala storja minn x'inhu magħmul, x'kien hemm qablu u kif ukoll dawn l-istudji xjentifiċi jgħinuna wkoll nifhmu il-materjali biex inkunu nistgħu nagħmlu l-aħjar metodoloġija ta' restawr. Ħdimna wkoll mal-Heritage Malta fejn flimkien magħhom u ma' esperti oħrajn għamilna qatt ta' eżamijiet li jgħidulhom multispectral imaging. Dan l-imaging jintużaw metodi differenti ta' reflectance fejn kif tistgħu taraw pereżempju f'dan ir-ritratt l-aħħar proċess kien li jittieħdu X-rays. L-X-rays li ħadna fuq il-kwadru bħala proċedura hija l-istess waħda għall-X-rays li jintużaw fuqna fl-isptar fejn dawn jgħinuna naraw oltre għal dak li lajn tagħna tara. F'dan l-immaġini hija summary ta' 6
scans differenti li għamilna fuq il-kwadru. Bdejna mill-ewwel wieħed li tistgħu taraw fuq in-naħa tax-xelluk illi huwa ritratt normali bid-dawl viżibbli kif u rajna bħal pereżempju l-ħsarat li hemm fuq il-wiċċ u iktar ma nxejna lura sakemm wasalna fl-aħħar stadju tal-X-ray aħna dejjem dħalna taħt il-kwadru. L-ewwel waħda kienet il-ritratt normali, it-tieni waħda rajnih bir-raking light, it-tielet darba rajnih bil-drawl ultraviola, għamilna infrared, għamilna false color fej taħt il-varniċ bdejna nidħlu. Ridna nidħlu wkoll taħt il-kulur, morna wkoll għall-infrared, ridna naraw taħt il-kulur xem u morna l-X-rays. Biex aħna jkollna il-saffi kollha tal-kwadru id-dokumentati. Xrajna bid-dawl raking, rajna u daw konna wkoll rajnihom fl-2017 u fl-2018 fejn is-surface tal-kwadru kien hemm ħafna deformations kif ukoll anke distakki fil-kulur. Id-distakki kien hemm minnhom illi kienu wkoll fi stat avanzat illi iktar il-qudiem setgħu wkoll jaqgħu, kien hemm ukoll xi tiċrit illi fi żmien passat kien ġie restawrat imma biż-żmien ukoll beda jerġa' jinfetaħ. Fid-dawl ultraviola rajna wkoll il-fluorescence li jagħtu varnishes differenti li ġew applikat fuqhom u rajna wkoll sejna nifhmu pressappoco minn kemm l-intervent ta' restawrat dal-kwadru l-iktar quddiem issa nispjegalkom. Kull fejn taraw dawn id-dbajja jisom skuri fl-ewwel ritratt jindikaw kollha li huma irtokki li saru hemm f'sawri passati u irtokki kien hemm mhux ħażin. Il-background kien kważi kollu rtukkjat, il-kuruna li aħna sibna li hija kuruna dejqa ma kienet kollha miżbuha u sa taraw il-parti ta' taħt kien hemm ħafna żeba fuqha u mbagħad fimna għala għax meta twaħlet il-kuruna fl-1935 fil-koronazzjoni raw il-kuruna ta' taħt xi ponot bdew forsi joħorġu estetikament ma deritx sabiħa allura nżebħet kompletament. Il-parti ta' taħt anke l-appostli ħafna mill-awreoli tagħhom kienu miżbugħin u anke għalhekk kif beda jispjega Sandro qabli Pino Gauci kulħadd kien jaħsbu apostlu għax kien ma kellux awreola l-oħrajn ma konniex naraw l-awreoli tagħhom. Bil-imaging tal-false color infrared l-immaġini b'mod diġitali ġiet skenjata u l-kuluri tagħha inqalbu f'sistema li jdulu false color. Hemmhekk aħna nkunu nistgħu nidentifikaw it-tipi ta' pigmenti b'mod diġitali li hemm fuq il-kwadru. Bħal pereżempju kif taraw il-Madonna taraw il-man tagħha li aħna narawh blu, qed taraw dan l-aħmar fil-vjola li huwa daqsxejn bright u hemmhekk jindika għandna indikazzjoni illi x'aktarx li dan l-aħmar ma nsibuhx dan il-reflectance aħmar ma nsibuhx fl-ebda post fil-kwadru ġifieri illi ntuża pigment partikolari biex tbittret il-mant tal-Madonna. Kif ukoll l-isfar li aħna naraw aħmar fuq il-kwadru jindika wkoll pigment partikolari. Il-pigmenti, il-kuluri kienu jiswew ħafna flus, illum il-ġurnata aħna nixtruhom ant il-ħanut mill-arċop, imma aħna restauraturi wkoll nużaw kuluri li jkunu differenti minn dawk li jużaw l-artisti, però qabel l-artist kien jixtri l-pigmentu biex imbagħad iħallat il-kulur. U l-pigment aħmar kien hemm ħafna tipi ta' aħmar ta' pigmenti, però skont x'tip ta' aħmar iktar ma l-aħmar ikun aħmar importanti iktar jiswa l-flus. Per eżempju għandna indikazzjoni li l-aħmar tal-libsa tal-Madonna huwa il-kulur sinabar dulu anka vermiljen li huwa kulur li żgur meta nxtara dak iż-żmien kien kulur expensive ħafna u Pino Gauci li kien il-donatur ta' dan il-kwadru ovvjament ħallas anka għall-kulur u għall-materjal. Il-blu per eżempju dan il-blu bright sabiħ li taraw fuq il-kwadru li fil-kwadru madwar il-kadru ħafna oħrajn tipi ta' blu, sibna li x'aktar huwa il-pigment li huwa ultramarin li huwa komponent tal-ġebla semi-prezzjuża lapis lazuli. Biex inkunu s-aktar ċerti ta' x'kulur u anka ta' x'materjali ntużaw anka l-anġli u kif ukoll semma Sandro biex nagħmlu comparison ta'
l-artist minn Pitter Langeli ma l-artist li Pitter il-Madonna tieħdu wkoll samples tal-paint layer li sfortunatament minħabba l-situazzjoni tal-virus il-laboratorji tal-Heritage Malta kienu magħluqin u f'dawn ix-xhur ma stajniex nagħmluhom imma issa fis-sajf aħna ħankomplu l-proġett fejn ħajjiġi identifikat l-istratigrafija kollha u l-pigmenti kollha li ntużaw fuq il-kwadru. Imxejna għall-infrared fej rajna taħt is-saf tal-kulur li aħna naraw fej kif spjega Sandro qabel rajna wkoll li taħt il-wiċċ tal-aħħar personaġġ fuq l-iskrizzjoni hemm wiċċ ieħor. Ridna mmorru iktar deep taħt biex naraw iktar mod ċar u morna l-X-rays fej rajna li hemm dan il-wiċċ li huwa wiċċ ħafna akbar minn dak tal-Apostli u wiċċ li ġifieri mhux biss hemm id-disin tiegħu manka ġifieri kien wiċċ iffurmat biż-żeba u kollox li mbagħad itatta. Dan huwa ritratt ieħor. Kif semma Sandro qabel fil-flex rays rajna wkoll li taħt il-kulur li naraw taħt daw l-isfar li hemm preżentament fuq il-background tal-Madonna taħt hemm raġġi ġifieri l-kwadru hemm indikazzjoni li l-kwadru oriġinarjament viżwalment kien jidher differenti. Kif ukoll anke l-parti ta' fuq fejn kien hemm ammont kbir ta' raġġi fuq ras il-Madonna. X'aktarx ukoll il-kuruna kif ukoll l-idej tal-anġli ma kinux jeżistu. L-istudju dwar kif kien il-kwadru u dwar dak kollu li qed ngħid għadu jkompli f'4 xhur impossibbli li jiġi studjat kwadru f'daqshekk dettall. Il-kwadru ħadnieh ġewwa laboratorju tagħna fin-Naxxar fejn kellna xorti kbira li nagħmlu dal-proġett ta' konservazzjoni. Kienu wkoll proġett li kif semma l-preżentatur qabel sar waqt dan iż-żmien li ma tantx kien sabiħ tal-virus fejn dan kellna nkomplu ma stajniex inħallu l-kwadru waħdu. U bdejna l-proġett. Ma konniex l-unika restawraturi li ħdimna fuq dan il-kwadru. Fil-passat nafu li saru diversi restawri. L-unika restawr dokumentat u restawr li nafu bih kien ta' restawratur Carmelo Bonello. Carmelo Bonello kien restawratur li ħadem fil-bidu tas-seklu 20, ħadem fuq bosta statwi u pitturi importanti f'Malta, fejn dan il-kwadru ttieħed ġewwa l-istudju tiegħu tal-Belt qabel l-inkoronazzjoni fejn kien sar ukoll intervent ta' restawr fuq it-tila. Wara dan l-intervent rajna li kien hemm interventi oħrajn imma interventi ta' irtokki li saru fuq l-irtokki ta' Carmelo Bonello. Ħafna minn dawn l-irtokki li rajna fuq il-kwadru kważi ma kienx hemm bżonn isiru għax kienu irtokki li saru fuq żoni fejn il-kulur oriġinali kien qiegħed hemmhekk. Sar proċess sħiħ ta' cleaning tests fejn rajna l-aħjar solventi li għandhom jintużaw biex jitneħħa dan il-varniċ. U l-bidu kien ta' sorpriża kbira anke lina, avolja ħna għandna esperjenza kbira ta' tindif ta' kwadri u statwi fejn bdejna naraw dawn il-kuluri bright ħafna. Konna qed nikkomunikaw avolja l-rettur ma setax jiġi Malta ħabba insomma situazzjoni tal-virus kuljum, ritratti, videos fej konna din ninformaw u kien għal-bidu kienet ukoll mhux problema, ma kienet sorpriża u problema għax in-nies jafuh safrani l-kwadru u aħna issa qegħdin nibdew nikxfuh u għan-nies ħajkun jidher differenti. Ma kif qal Sandro wkoll u qabel aħna restawraturi mhux aħna minn kif inhu l-kwadru, aħna neħħejna dak li kien hemm, sorry l-isqof għala mhux aħna neħħejna dak neħħejna dawn is-saffi biex wasalna s-saff oriġinali tal-kwadru. Apparti li tindif b'solventi użajna anke xfafar irqaq fejn taħt saff oħxon mhux ħażin irnexxielna nirrekuperaw il-kuruna tal-Madonna li ħadd
l-ġenerazzjoni preżenti ħadd ma jiftakarha. Kif ukoll il-perli żgħar blu li jiddekorawha. Għala l-kwadru kien jidher isfal. Għala pereżempju il-libsa tal-Madonna kienet tidher ħadranija, Fader Ġerald meta ċempil tal-fisma di it-tunika mhux ħatibqa' tidher ħadra, ħad tidher blu. Għala, għax oriġinarjament kif se taraw issa il-mant tal-Madonna huwa blu, fuq u hemm dan il-varniċ li meta ġie applikat ma kienx isfar ma kien trasparenti huwa varniċ organiku li biż-żmien bil-proċess ta' ossidazzjoni da jibda jisfar. Meta tiġi biex tħallat l-aħdar tuża l-isfar u l-blu. Meta l-isfar imur fuq il-blu joħroġ l-aħdar. U għalhekk aħna ġifieri l-kwadru mhux għax ġieli nisma' nies jgħidu x'biddel il-kulur, mhux għax biddel il-kuluri ma jinbidlux. Imma l-perċezzjoni tinbidel minħabba dan il-varniċ safrani. Li aħna meta neħejni issa taraw f'dan ir-ritratt differenza kbira li kien hemm. U tajjeb ukoll ngħid illi l-blu il-libsa tal-Madonna kważi 99% tagħha hija kol oriġinali, għajra l xi ftit tikek tal-kulur li waqgħu. Tistgħu taraw anke dan huwa ritratt tal-cotton swabs, l-ammont ta' varniċ li aħna neħejna li kważi l-cotton swab mhux safra ma kważi tidher kannella l-ammont tik ta' varniċ. Tajjeb ukoll ngħid li dan li neħejna aħna mhux biss il-varniċ li kien sar qabel 1935 minn Carmelo Bonello, warajh ingħataw ħafna aktar passati ta' varniċ. L-aħħar varniċ li ngħata huwa varniċ oħxon ħafna u materjal aċidiku ħafna li kieku ħallejni hemm kienet jagħmel ħafna ħsara. Ħarġu dettalji immens bih, bħal pereżempju x-xar dettaljat tal-Madonna, il-dettalji tal-fjuri li għandha pitrin fuq l-on tagħha. Pereżempju kien hemm San Ġagbu li kellu l-artzella fuq it-tunika tiegħu li ġiet miżbuha, ma nafux għala, u aħna f'intervent ta' tindif kxifnija. Aħna natfu kien hemm ħafna wkoll irtokki fuq il-personaġġ li naħsbu li huwa Pino Gauci fejn minħabba l-kulur li ġie xi żmien passat overcleaned beda jittinja ħafna bdew joħorġu l-għajnejn tal-personaġġ li hemm taħt li x'aktar xuha wkoll u flimkien ma' rettur u dioċeżi wkoll ġie deċiż li daw għandhom jitħallew bħala xhieda tal-kwadru kif kien qabel. L-idej kellhom ħsara kbira, neħejna wkoll ħafna mill-irtokki. L-anġli, il-kuluri tagħhom kienu kważi kollha miżbugħajn, l-anġlu tan-naħa tax-xelluk kellu wkoll ħafna ħsara. Nek tistgħu taraw ukoll ritratt waqt it-tindif. U ritratt ieħor li wara t-tindif li jindika l-ħsara li saret meta tpoġġew l-istilel minħabba li meta poġġewhom dawruhom ħafna fuq il-kulur spiċċa waqa'. Dan huwa close-up ta' wiċċ il-Madonna li għalina spettakolari, partikolari ħafna. Il-wiċċ huwa kollu oriġinali, ġifieri m'hemm l-ebda rtokk, ma kien sibna l-ebda rtokki fuqu, kważi ma kellu l-ebda ħsara fuqu, għajra l-widnejn għax xi darba l-Madonna twaħħlu forsi xi msielet fuqha. Wara li naddafnieh ipproteġejna l-kwadru b'lejer ta' Japanese paper fejn imbagħad ridna naqalhom mit-tilar. Sibna wkoll li l-imsiemer li intużaw biex jitqabbad il-kwadru ssaddu u l-kwadru wkoll ma kienx qiegħed miżmum mod tajjeb fuq it-tilar. Il-kwadru, it-tilar tneħħa dan huwa t-tilar li tpoġġa mir-restawratur Carmelo Bonello fejn tneħħa u ġie deċiż illi nneħħu il-tila tal-lining li ġiet ukoll applikata minn dan ir-restawratur. Għala neħejnija għax il-kolla li kienet intużat kienet kolla organika u biż-żmien diet titlef il-proprjetà fiżika tagħha, ġifri ma baqgħetx moħħla tajba, u sibna wkoll li permezz ta' proċess ukoll permezz ta' klima u anke ħabba l-materjal li kien hemm din il-kolla pasta sibna wkoll dbajja ta' biocides li jistgħu jiffurmaw ukoll f'moffa. Wara li lajna t-tila fimna li l-kwadru huwa magħmul minn 4 biċċiet ta' tili, ġifieri mhix tila sħiħa, bel it-tili ma kinux jipproduġuhom bħallum b'mod industrijali, ma kienu jsiru bl-idejn.
Kien hemm ukoll x'aktarx sizes stabiliti u il-tila ma kienx tinħela. Hemm saħansitra tistgħu taraw in-number 2 hija biċċa tila żgħira hekk. Fejn dawn l-erba' tili tħitu u naqdu flimkien biex it-tila tkun tidher sħiħa. Kien hemm problema u ġie deċiż ukoll li għandna nagħmlu intervent strutturali fuq il-kwadru minħabba l-fatt li dawn il-ġonti kollha inqatgħu minn xulxin. Kien hemm ħafna open joints fejn il-kwadru ma kienx qiegħed iżomm b'mod tajjeb. L-ewwel proċess kien li nneħħu il-kollha kollha minn fuq il-kwadru għal neħħejnija x'ridna naċċessaw għat-tila, it-tila oriġinali tal-artist. Il-proċess kien twil mhux ħażin, it-tritjajna wkoll it-tila għax kien hemm dawn il-biocides li kien hemm jisu bħal-bidu ta' moffa fejn taraw l-iswed. U sar kollu b'mod mekkaniku fej permezz ta' scalpel blade aħna wkoll xarrabna ftit din il-kolla u bil-mod braxnija biex inkunu nistgħu nikxfu s-surface oriġinali tat-tila. Wara li aħna naddafna t-tila kompletament, il-kwadru tpoġġa fuq lining table li hija biċċa equipment li għandna xorti li għandna mhux kull laboratorju ta' restawr għandu u jiffaċilita ħafna it-trattamenti ta' restawr billi joffri wkoll pressjoni fejn meta aħna f'dan ir-ritratti din napplikaw konsolidant biex dan il-konsolidant jippenetra fil-kwadru u l-kulur jerġa' jeħel permezz tal-pressjoni li tagħti din il-mejda bil-mod jiffaċilita anka li l-kulur jerġa' jeħel b'mod tajjeb ħafna fuq it-tila. Wara mxejna l-proċess twil ta' tiswija ta' dawn it-titxrid tal-open joints li kienet proċedura twila mhux nidħol fiha għax indum. Però wara mbagħad saru wkoll dawn il-patches li jżommu anka b'mod iktar strutturali tajjeb it-tili u proċedejna l-preparazzjoni tal-lining canvas għax il-kwadru kif qedtilkom qabel kellu bżonn ta' intervent ta' lining. Hawnhekk se taraw t-tfajliet tagħna din jippreparaw it-tila li huwa wkoll proċess twil fejn mbagħad il-kwadru għadda minn proċess ta' lining li dan huwa proċess importanti ħafna jrid isir b'kawtela immens għax it-tila trid teħel fuq it-tila ta' support ta' relining b'mod tajjeb ħafna. U nista' ngħidilkom li għamilna ġurnata sħiħa sa kważi bil-lejl biex nimmonitorjaw il-kwadru u biex inkunu ċerti li il-kwadru il-proċedura ssir bl-aktar mod tajjeb. Biddilna t-tilar, għax illum il-ġurnata fil-konservazzjoni it-tilari ġew studjati wkoll b'mod iktar fil-font fej żidna wkoll crossbars biex nagħtu iktar support tajjeb għax it-tilar huwa l-iskeletru tal-kwadru fej ukoll ġew miżjudin stainless steel expandable corners biex jekk fil-futur il-kwadru xi ftit jibda jitbewwa aħna sempliċement wara nkunu nistgħu nirranġaw it-tensjoni tiegħu. Il-kwadru ġie stretchjat fuq it-tilar. It-tilar huwa njam tulip wood u wara bdejna l-intervent ta' stuccoing fejn il-partijiet kollha, in-nuqqasijiet kollha tal-kulur ġew mimlijin materjal ġesso di Bologna kollha animal glue fejn aħna morna biss fuq il-partijiet li huma neqsin. Li kien hemm ħafna żgħar speċjalment fuq il-parti tax-xelluk tal-kwadru, bħal pereżempju l-ħsarat li kien hemm fuq l-idej u l-istillel fejn dawn imbagħad l-losses ġew level tas-surface tal-pittura. U fl-aħħar nett kien l-intervent estetiku fejn permezz ta' pnizza l-irqaq ħafna aħna integrajna il-kwadru bl-użu ta' kuluri riversibbli biex intkom ma tkunux tistgħu taraw ovvjament aħna fejn irtukkjajna, allura nerġgħu nagħtu dimensjoni oriġinali tal-kwadru, però il-materjali kollha mhux il-kuluri biss ma l-materjali kollha li aħna użaw ma materjali riversibbli u ma materjali li huma riċerkati u ma apposta jintużaw f'interventi ta' konservazzjoni. U fl-aħħar ingħata coating ta' varniċ. Il-varniċ li tajna fuq il-kwadru huwa varniċ stabbli
li ma jisfarx, l-iktar ħaġa importanti, u jagħti wkoll dera ottika tajba ħafna lill-kuluri. Fl-aħħar kellna ukoll naħsbu kif għandna nerġgħu waħlu ovvjament il-kuruna x'ma stajniex ma waħluhomx għax dawn huma ovvjament il-kuruna u l-istilel huma simbol importanti wkoll u doni li nataw lill-kwadru. U permezz ukoll ta' esperjenza oħra li għandna fuq kwadri oħrajn li kellhom l-istess problema, sibna metodu fej teżisti din mhix ħġieġa hija materjal akriliku li jintuża fil-konservazzjoni fejn dan il-materjal huwa materjali li joffri l-possibilità li jista' jiġi jittaqab, ġifieri mhux bħal ħġieġ jekk ittaqabha tista' tinkiser. U anka meta inti tara l-kwadru ma tarax ħafna riflessjonijiet kif jagħtu eżempju l-ħġieġ. Huwa materjal ukoll li jimblokka 99% tad-dawl ultravjola li aħna insibu ġifieri normalment fl-ambjent. Permezz ta' din il-trattament stajna taqqabna l-akrilik mingħajr ma nagħmlu ħsara lill-kwadru. Hekk qed taraw kollega tiegħi Simon li qiegħed jimmonta l-istilel u l-kuruna fuq il-kwadru. Fuqu dan ingħata tpoġġiet akrilik oħra biex tkun tista' tipproteġi dawn l-oġġetti tad-deb. U l-materjal huwa proprjetà oħra li għandu li huwa materjal shatterproof, ġifieri jekk xi ħadd imur biex ikissru ma jinkisirx. Tbidlet ukoll is-sistema ta' kif jitpoġġa l-kwadru fin-niċċa fejn ġie ideat frame minn persuna li taħdem f'das-santwarju minn Pawlu, illi jagħmel xogħol ta' mastru taxxa ta' perfezzjoni kbira li nixxielu jagħmel dan il-frame illi fih jitpoġġew dan il-ġiex, titpoġġa il-pittura fih. U għana qegħdin taraw fil-laboratorju tagħna meta saru diversi provi ta' kif għandna npoġġuh. Dan il-frame huwa tajjeb ukoll għax meta l-kwadru ħajkun f'postu, aħna l-kwadru ma rridux ninsew, ġifieri għamilna restawr u ħadd qatt ma jerġa' jħares lejh għax mhux tajjeb aħna rridu nibqgħu niffollowjaw għall-inqas darba kull sena rridu niġu niċċekkjaw li l-kwadru right. Fejn faċilment dan il-frame jagħti l-possibilità li jinqala mingħajr ma jinqala l-bqija tal-kwadru, ġifieri jinqala bil-akrilik u bil-oġġetti kollha tad-deb aħna nkunu nistgħu nispezzjonaw il-kwadru minn quddiem. Dan huwa ritratt ta' wara kif kien u kif inhu issa. U issa ħanurikom xi ritratti kif kien u kif ġie kif ukoll anke xi dettalji. Il-kwadru wkoll reġa' kiseb anke tridimensjoni tiegħu, ġifieri apparti il-kuluri aħna issa naraw il-Madonna li tagħti fuq quddiem u hija l-personaġġ prinċipali wkoll tal-kwadru. Parti ta' taħt fejn tistgħu taraw li issa l-awreoli tal-Apostli qegħdin inkoll hemmhekk, ħlief tal-aħħar personaġġ, l-anġli, dettall ieħor, il-kuruna li issa ma tistgħux tarawha ma għax hemm ovvjament il-kuruna l-oħra quddiem, dettall ieħor. Wiċċ tal-Madonna. U ħanispiċċa batt ta' ritratti biex l-ewwel nett nirringrazzja d-Djoċeżi ta' Għawdex lill-Isqof Mario li tawna din l-opportunità li nirrestawraw naħseb l-iktar kwadru importanti li għandna fil-Gżejjer li huwa ġifieri apparti li huwa ta' importanza d-devozzjoni manka huwa ikona anke tal-identità tagħna tal-Maltin kif ukoll anke tal-Awċin. Nirringrazzja wkoll il-rettur lil Don Gerald tal-perseveranza anke tiegħu biex dan il-proġett isir u tal-interess kbir li wera u tal-li wkoll fdana dik l-importanti. Nirringrazzja wkoll il-Dr. Sandro Del Bono tal-diskussjonijiet twal u ta' kemm il-darba ġie għandna biex jara l-kwadru tal-meetings li għamilna flimkien.
Lil kollega tiegħi lil Marja Grazja li qiegħda wara u lil Simon li flimkien magħhom mexxejna dan il-proġett. Lit-tim kollu li minnhom qegħdin hawnhekk ukoll li flimkien magħhom ġifieri aħna mingħajr it-tim tagħna ovvjament ċerta proġetti impossibbli tagħmilhom għax biex tagħmel proġett bħal dan trid ukoll tkun grupp, ma tistax tkun waħdek. U nirringrazzja fl-aħħar lil Madonna li ħarsitna tul dan l-4 xhur. U nirringrazzja lilkom tal-li attendejtu. Thank you. Grazzi ħafna Valentina ta' dik il-preżentazzjoni dettaljata li minna tistgħu tapprezzaw il-proċess twil u delikati li sar fuq ir-restawr ta' dan il-kwadru. Ma' ringrazzjamenti tiegħek ma nistgħux ninsew lil tant benefatturi li issa qegħdin jgħinu minn ħafna u minn ftit sabiex jista' naturalment jitħallas dan ix-xogħol kollu li sar fuq il-kwadru. Tkellimna dwar il-perspettiva artistika storika tal-kwadru, anki id-dimensjoni tar-restawr, imma l-kwadru jitkellem minnu nnifsu u ikona kif qalet Valentina u dak li hemm ġo fih jgħidilna l-messaġġ tiegħu. U għalhekk se nkunu qed nagħlqu dan il-mument ta' dalgħodu b'talba quddiem il-kwadru illi kiteb ir-rettur tas-santwarju illi hija ispirata propju minn dak li nilmħu fil-kwadru. Imma qabel nisimgħu din it-talba jew nitolbu mar-rettur permezz tagħha sejrin nisimgħu wkoll siltiet minn innu sabiħ ħafna li kiteb il-qaddis Malti tagħna San Ġorġ Preka u li s-soċi tal-mużew jitolbu 3 darbiet kull xahar vesti sonoris, libsa ta' ġieħ lill-Omna Marija. Eccellenza, Bisqof ta' Għawdex, onorevoli mistiedna, grazie tal-li
il-qajtu din l-istedina tagħna nixtieq qabel nibda it-talba ngħid xi ħaġa żgħira li minħabba il-ħin ma kienniex ċans anke niżviluppaw l-aspett teoloġiku tal-kwadru għaliex huwa kwadru reliġjuż għandu messaġġ. Nixtieq ngħid biss dan il-kwadru aħna rridu naqrawh bl-istess dawl ta' kif inkitbu l-Vanġeli. Ħafna drabi aħna naħsbu li l-Vanġeli l-ewwel li bdew jinkitbu mill-kronika mit-twelid ta' Ġesu. Però fil-fatt dan mhuwiex hekk. L-ewwel ġrajiet li jinkitbu kienu l-ġrajja tal-passjoni u l-qawmien ta' Kristu. U dan il-qawmien ta' Kristu da dawl biex tinqara il-ħajja kollha tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. U f'dan il-kwadru huwa ċar ukoll kif dan il-kwadru għandna naqrawh bid-dawl ta' Kristu l-Xoxt. Ħansemmilkom biss id-dettall tan-naħa t'isfel il-parti terrestri tal-Apostli. X'in sar it-tintif issa nafu kważi min huma l-Apostli kollha dawk li hemm impitrin fil-kwadru. Mela, fuq in-naħa fejn hemm Pino Gawċi għandna il-Ġwanni u l-San Pietru. Ħdejn il-qabar. Ejjew naqrawh bid-dawl ta' Kristu l-Xoxt min huma l-ewwel żewġ apostli li marru jiġru u jsibu l-qabar vojt ta' Kristu. Huma Ġwanni u Pietru. Ġwanni jasal qabel, mbagħad l-ewwel Pietru. Hekk ukoll qegħdin impitrin. In-naħa l-oħra għandna t-tliet apostli, għandna tnejn bil-ktieb f'idejhom li dawn huma l-Evanġelisti u pwis probabbli huma Mattew li tagħna l-ġenealoġija ta' Kristu u li huwa l-Evanġelista tal-Madonna. Fil-waqt fin-nofs għandna li San Ġarbu. Għaliex San Ġarbu? Huma tliet dixxiepli maħbubin li Kristu kien jieħu dejjem miegħu. Li tellaħħom fuq it-Tabor, joħodhom fil-ġnien tal-Ġetsemani, jistedinhom biex jingħaqdu u jitolbu magħhom. It-tnejn kollha kemm huma qegħdin miġburin madwar dan qabar vojt. U dan huwa l-messaġġ li trid twaslilna żgur il-Madonna ta' Pino. Il-ħajja tagħna trid tgħaddi minn ġo qabar, imma aħna maħniex destinati biex nibqgħu f'qabar. U dan mhux b'xi ħaġa mill-ħidma tagħna, imma mija xejn għajr il-grazzja gratuita ta' Kristu il-Xoxt. U għalhekk anke iġbija tal-Madonna ta' Pino trid tfakkarna titfana fuq l-ikbar festa, iċ-ċentru tal-ħajja nisranija li huwa Kristu l-Xoxt. Mhux tab xejn janke aħna l-festa tal-Assunta liturġikament insejħula il-għid tal-Verġin Imbjeka. Stidinkom hekk inqumu bil-wifqa u flimkien nagħmlu din it-talba lill-Omna Marija li qiegħda mnebħa kif qed tilkom diġà dan is-sens teoloġiku. Madonna ta' Pino, imtella fil-glorja tas-sema, bidu u ġbija tal-Knisja Pellegrina fil-mixja tagħha fuq din l-art. Aħna lqajna is-sejħa tiegħek u quddiemek inġbarna, imsaħra biġmielek u biex nagħtu widen għal dak li trid tfakkarna. Bil-ħarsa ta' wiċċek, bid-dija imdawla, fakkarna f'dik kollha mħabba ta' min ħalaqna. Bil-libsa ħamranija ta' fuqek, fakkarna li aħna l-koll b'dem ibnek ġejna miftija u mlibsa bl-ispirtu ġejna msejħa għal qdusija. Bil-mant kaħlani li jattik, fakkarna li lejn is-sema għandna nżommu ħarsitna. Bidejk maquda għat-talb miġbura, fakkarna biex ħajrnatu lill-Alla f'ħajjitna. Merfuwa mill-anġli, messaġġiera qaddisa, fakkarna li bħalek jeħtieġ nilqgħu kull kelma divina. Bl-apostli madwarek miġbura bħal Knisja, fakkarna li aħna msejħa nikbru fl-imħabba perfetta. Bil-qabar vojt taħt riġlek,
Fakkarna li l-koll ta'mmidna fi Kristu u miegħu intfinna biex miegħu inqumu għal ħajja eterna. Bisħab mudlam imdawwal bir-raġġi tad-drijek, fakkarna li aħna midlam mad-dawl ta' ibnek ġejna imsejħa. Bil-qamar taħt riġlek u l-kwiekeb madwar rasek, rebbieħa fuq iż-żmien, fakkarna nieħdu ħsieb il-ħolqien. Bil-koruna fuq rasek, fakkarna li jeħtieġ niġru mhux għal koruna li tibdiel, iżda għal dik tal-glorja u tas-sliem. Mill-glorja tas-sema, sultana tal-familja u għom tagħna il-Maltin, ħarstek fuqna dejjem żomm biex inkunu ħenjin. Amen. Issa nistieden l-eċċellenza tiegħu Monsinjur Risqof biex flimkien miegħu aħna nagħmlu u nagħlqu dan l-appuntament tagħna dak li jgħid stess talbitna nagħmlu minn dan il-kwadru. It-tliet avamarijiet fġiet it-tliet ijiem l-istess hawnhekk, 3 ijiem il-ġisem ta' Marija dan fil-qabar, 3 ijiem il-ġisem ta' Kristu fil-qabar u jirxaxta. Slima lik Marija bil-grazzi li Signor mio, imberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi li Signor mio, imberka inti fost in-nisa mberk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi li Signor mio, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Madonna ta' Pinu, kunna dejjem żomm. Monsignor Risqof flimkien ma' rettur tat-Sentwarju se jagħmlu xi preżentazzjonijiet aħħar fost l-oħrajn. Sejri nixtieq nistieden lilek eċċellenza tiegħek President ta' Malta u lis-Sinjura tiegħek biex tersqu għall preżentazzjoni xkejkna mingħand Monsignor Risqof. Nixtiequ nistiednu wkoll jersqu lil Valentina Lupo u Marija Grazja Zenzani mid-Ditta Atelier del Restauro. U l-aħħar preżentazzjoni lil Dr. Sandro De Bono. Se nagħlqu binnu li huwa wkoll talba mill-Maqdes ta' Pinu il-kori li akkumpanjana dal-għodu il-kor Stella Maris taħt id-direzzjoni tal-Maestro di Kapella Maestro Carmel Pigrek. Waqt li nkantaw dan l-innu nixtieq nistieden l-Eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta u s-Sinjura tiegħu Monsignor Risqof u mistiedna distinti sabiex nersqu quddiem iġbija l-kwadru tal-Madonna ta' Pinu għal mument aktar fil-qrib u ritratt ta' tifkira. Grazzi ħafna, Sinjuri, li kontu magħna dal-għodu.